Mela sinjuri, il-kumplament tal-lejla tajba llum il-ħamis għadhom kemm daqqu 8 ta' filgħaxija u bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-festa ta' Marija Reġina fil-Marsa li ħatkun qed tiġi ċelebrata mhux nhar il-ħadd li ġej, però il-ħadd ta' wara propju fl-aħħar jum meta wissu aħna hawnhekk fuq Radio 105 ħajkonna programmi speċjali wkoll fl-okkażjoni ta' din il-festa u llum miegħi fl-istudju bi pjaċir nilqa' lill-kappellan tal-parroċċa, permettilni l-eksur. Anthony Fitzpatrick kif ukoll anki wieħed mill-persuni li jinvolva ħafna ruħu fil-parroċċa qed nirreferi għal Clayton Ketkuti illi ħankunu qegħdin nitkellmu magħhom ukoll anki f'dawn il-minuti li ġejjin dwar kemm ix-xogħol li qed isir fil-parroċċa u anki wkoll anki dwar il-festa li issa litteralment insab wara l-bib li se ngħidu hekk. U x'vera mela bħal kull ħaġa oħra fil-ħajja hemm il-prioritajiet u ma jistax jonqos ukoll li f'parroċċa wkoll ikun hemm il-priorities. X'inhuma dawn, x'inhuma l-prioritajiet ewlenin fil-ħidma pastorali u fil-parroċċa bħalissa u x'qed isir biex tinvolvu aktar il-komunità fl-aħħar mill-aħħar. Lejla tajba, lilek il-kulħadd il-min qed jissegwina. Jiena li l-priorità tiegħi tul dawn is-snin inni fil-parroċċa hija dejjem illi nkunu komunità qrib Ġesu. Ġina nesiġi ħafna illi nkunu hekk mhux ħankunu viċin ta' Alla ma ħanamlu xejn, ġi kollox bil-Malti. Dik dejjem u jmexxina vera. Mhux hekk. Jiġri nesiġi ħafna, inħeġġeġ ħafna, noħolqu ħafna kemm jista' jkun attivitajiet illi fihom wieħed jista' jersaq lejn Alla bis-sagramenti, bit-talb, bil-qrar bit-qarbin dawk huma l-prijorità neċessarja. Il-prijorità l-oħra mbagħad riżultat ta' din hija li aħna nkunu komunità. Tifhem jiġifieri jiena kuntent ħafna b'dil komunità. Jiġi hemm komunità sabiħa, komunità li tirrispondi għal l-attivitajiet li jsiru kemm fuq ġewwa kemm fuq barra. Minix waħdi għandi miegħi fil-ħidma kollha lil Clayton li huwa s-segretarju amministrattiv tal-parroċċa u li ħafna drabi ma jidirx ix-xogħol li jagħmel imma anke fuq social media eċetera ġifi nippromovu hekk. Hija komunità li tilqa' lil kulħadd. Tifhem ġifi konna pereżempju fix-xitwa l-quddiesa għat-tfal. Jkun hemm 80 mit-tifel u tifla bil-familji tagħhom fil-Knisja magħna. Kull tielet ħadd tax-xahar, ħlief għal dax-xahar ħadd tkun il-ħadd li ġej reba' ħadd biex nabbinawha mal-festa il-quddiesa tal-koppji kollha fil-11 ta' filgħodu. U din nixtieq nenfasizza fuq qed issemmi tal-koppji kollha. Meta ngħidu koppji kollha għaliex jiena nsegwik ħafna fuq il-medja soċjali, meta ngħidu l-koppji kollha qed ngħidu il-koppji kollha mingħajr l-ebda restrizzjonijiet. U tajjeb illi forsi titkellem anki aktar dwarha din. Koppja jista' jkun mara u mara jista' jkun raġel u raġel. Għaliex jiena ma fil-Knisja. Jien ma jinħad biex inkeċċil xi ħadd mid-dar ta' Alla. Aħna kollha wli ta' Alla. Alla jemmin jien biex inkeċċil il xi ħadd mid-dar ta' Alla. Tifhem kien jesiġi ħafna fuq Papa Franġisku wkoll. Ġifieri enfasi li l-koppji kollha. Kollha. Ma kienx iktar ħaġa faċli. Ġi personalment batejt attakki u hekk biex din x'ismu, però qabdet ħafna. Mhux qed ngħidlek inkunu bil-mijiet. Imma dejjem ishom jalternaw il-koppji jiġu mbagħad ovvjament għax hemm xogħlijiet, hemm vaganzi, hemm shifts, tifhem? Però dejjem għandna ammont ta' koppji li jiġu, għandna ammont ta' koppji li jiġu kull xahar, għandna ammont ta' koppji li jiġu on and off. Tifhem mbagħad wara jkollna ħin soċjali flimkien nieħdu xi ħaġa tajba flimkien xi ħaġa żgħira xi jkun ħennikel biex anke dak li jkun tkellem u hekk jiġri għaliex aħna komunità. Aħna ma nistgħux neskludu l-ħadd u ngħidu aħna wli Alla. Tenfasizza ħafna fuq il-kelma komunità u l-komunità tal-parroċċa, il-komunità Marsija. Jiena għext tfuliti fil-parroċċa ta' Marija Reġina u xi ħaġa li tieni sodisfazzjon bqajt inħobb ukoll il-parroċċa. Jista' jkun għandi perspettiva differenti ta' dak li ħanajt. Kemm hu diffiċli illi llum il-ġurnata għandek il-komunità qiegħda tikber fl-età. Dak li aħna konna żgħażagħ dak iż-żmien ħafna minna ħriġna mill-parroċċa għalkemm jiredna noqgħod fil-viċinanzi u huwa fatt ukoll illi ħafna mill-postijiet battali li qed ikun hemm fil-parroċċa qegħdin jimtlew mill-barranin.
tara din bħala problema jagħmlulek forsi l-affarijiet aktar diffiċli, il-komunità hija minna li qed tikber u jekk qed tikber semmejtilna dawk it-tfal kollha l-ewwel illi doqsatni tispjegana għax forsi bħali ngħid jiena meta ġejt il-Marsa qalu li tfal mawx. Jien dak il-perspettiva tiegħi. Naħdmu ma' minnaw. U l-Arċisqof kien qal isma' uħroġ is-sejħa l-katekiżmu u blijem naħdmu ħabba li m'għandniex ċentri ta' tagħlim, mużew, eċetera. U libna dak li kien il-kunvent tal-patrijiet f'dar tal-katekiżmu. Imma kien xokk li qalu li tfal mawx. U applikaw design. Ma kellix fejn daħħalhom. Design bil-parroċċa. Design bil-parroċċa u x'kollha mill-parroċċa. Mill-viċinanzi Xi ftit kemm. Percentaġġ kbir. Percentaġġ kbir mill-parroċċa. Ftit l-emmulaw li mhumiex parroċċani, ġifieri mhux qed insemmu 10. Design, u naħseb laqqas meta kont żgħirjiena li kienet bħala komunità. L-qudiesa jiġu għalija tfal oħrajn mhumiex minn parroċċa dek imbagħad inqarbu l-100 ġifieri għaw sens ġifieri anke jekk nieħdu l-grupp taż-żgħażagħ 22 li ġie ffurmat dal-aħħar 15 mhuwiex numru ħażin, ġifieri għajdi tikkuntenta b'dak le. Imma minn dak li għandna nagħmlu l-aħjar. Mela da bħali li għandhom il-mentalità li l-komunità tal-parroċċa. Spiċċat. Mhux ħanajt spiċċat, ngħidu x'jaħed u m'hemmx żgħażagħ, forsi m'hemmx enerġija, ħaniġi għaldi tal-enerġija. Mhux ħanajt m'hemmx żgħażagħ. Mod partikolari f'dawn il-ġran qed nammira vera xogħol li qegħdin tagħmlu hemm Clayton li jkolli l-opportunità se nitkellem miegħek illi hemm xemx kaxxita li kellna propju il-ġimgħa li għaddiet tibqa' tarhom hemmhekk jaħdmu mod regolari u permettu ngħidilkom grazzi kbira wkoll anke tal-ħidma tagħkom. Ġifieri għad hemm enerġija, għad hemm żgħażagħ, għad hemm tfal, ġifieri dawk illi forsi kienu bħali qegħdin jaħsbu li hemm min huwa passiv ta' wkoll. Ġifieri sfortunatament hemm gruppi li huma passivi, ġifieri tagħmel x'tagħmel ma tarhomx l-finniċċa tagħhom. Ma dik is-siba kullum kien ma tistax taqta' qalbek, tindirizza l-problema imma tibqa' tapprezza dan li għandek. Jien meta ngħid komunità hija l-komunità parrokjali u l-komunità ta' dawk li jiġu jitolbu magħna, anke mhumiex mill-parroċċa ġifieri għandna diversi mhux residenti fil-parroċċa u jiġu jitolbu magħna. Tifhem dawk huma parti mill-komunità tagħna wkoll. U x'taħseb li hija raġuni li jiġu x'taħseb li jiġbidhom lejn il-parroċċa tagħna. X'taħseb Clayton, ma nafx. Naħseb l-organizzazzjoni l-ewwel ħaġa għax tkun tidher li xi ħaġa tissir mhux ġast la kemm saret qudiesa s-siflaxija. Il-Knisja wkoll ġifieri issa tgħid li m'hemmx koppli u pitturi ma ssib ħafna nies li jgħidulek hawnhekk niġu nisma' qudies. Knisja nadifa, tinħassel darbtej fil-ġimgħa, qed jgħid fuq il-qudies Clayton joħsib il-PowerPoints tal-qudies kollu li tkun bil-kant ġieħe, li tkun animata u hekk. Anka rajna li pereżempju l-animazzjoni mhux qed ngħid xejn kbir, illum tisma' qudies li tkun monotona, ikun hemm nies li jagħmlu l-affarijiet għax dejjem saru, naf nies ta' 70-60 sena li l-qudiesa jarawha li għax mort il-qudies u ħafna drabi qas ikunu jafu x'qed jgħidu. Jekk ma jibdix jonosu U ċertu kant mhux ħajġbed pereżempju iż-żgħażagħ għall-qudiesa normali, aħna provajna li l-kant tal-weekend orrajt inżommu nies li jannimaw u jagħmlu ma tistax titlef in-nies, imma nippruvaw li jkun hemm ċertu qudiesiet li jkunu pereżempju bil-mużika għaddejja fuq il-monitor. Ma tkunx ġast xi ħadd ikanta. Jista' jkun mhux għax qiegħed hawnhekk fl-istudio sana, kappellan u forsi ħadd naqra skomdu b'din il-mistoqsija li ħanamillek, però jista' jkun il-fattur illi jiġu nies minn barra l-parroċċa għax jaraw ċertu enerġija fik u jaraw forsi xi ħaġa differenti wkoll anke minn membri oħra tal-kleru. Jien id-dejja nitkellem fuq, jekk hemm enerġija hija hemm tim qed jaħdem. Tifhemina waħdi ma nagħmel xejn. Dimmaġina waħdek ma nagħmel xejn, però ħrabt li minna din nagħmel li għandi nagħmel u forsi nipprova ftit iktar li nista' nagħmel. Minix perfett, min jaħseb li hu perfett għandu. Nitgħallem ħafna, jiena bħala bniedem nisma' ħafna, ġifieri ma nħossnix wieħed impossibbli taħdem miegħi, ġifieri għaliex nisma' ħafna jekk żbaljajt ngħidlek żbaljajt, ġifieri jekk immexxi. Però għax hemm tim.
għax hemm tim ġvina kif diġà fil-bidu right hand huwa Clayton, ħafna mill-back office jagħmlu, tifhem anke affarijiet oħra li jina jġibni kif il-ħaq ma imma għax hemm din l-enerġija kollha li nimpuxjaw f'xi ħaġa li nemmnu fiha u li anke lilna personalment ittina sodisfazzjoni, kuntenti hemmhekk aħna min jaf kemm fix-xitwa ġieli nkunu hemmhekk sempliċement ġibna pizza u qadna hemmhekk bqajna hemmhekk ma morna kien speċjali għax il-post jilqana wkoll Tajjeb, proset, dak huwa sens ta' komunità ħafna. Ħan nitkellmu daqsxejn dwar proġetti. Nelbu daqsxejn issa il-linja. Tista' taqsmu magħna x'informazzjoni dwar xi proġetti ġodda li jinsabu fil-stadju ta' tħejjija. Jew inkella dawk li dalwaqt se jkunu qegħdin jitniedu fil-parroċċa. Mela, l-ewwel proġett li tħanna li meta ġi faderentni kienet in-niċċa tal-vara titolari. Sfortunatament mhux tkun lesta din is-sena għax nafu li xogħol tal-idej jieħu ċertu ħin u ħafna drabi taħseb li ħadd lestih f'ċertu żmien u jieħu żmien ieħor, infatti għal żmien il-festa ħanuru anke xi ritratti tax-xogħol għaddej għand il-Mastru Daxxa u dal-affarijiet. Il-niċċa kienet miġbura kważi wara l-festa tas-sena l-oħra u tħanna għal-proġett ieħor li nibdlu s-sistema tal-air conditions għax kienet ilha fuq 20 sena u kienu qed jispiċċaw. U hija parti ukoll in-nies jiġu fil-Knisja tagħna forsi vera mhux aħna waħedna issa li qegħdin bl-air condition fil-Knisja. L-ewwel waħda. Imma xi ħaġa essenzjali. Ma naħsibx li ma ngħixux mingħajrhom, issa tgħidli ma jkollokx ma tkunx taf x'inhuma, imma x'in ikollok bihom tgħix. U mbagħad proġetti matul is-sena għaddejjin dejjem fil-miliet, għamilna presepju ġdid, għamilna sepurklu ġdid fil-ġimgħa l-kbira. Issa l-festa li ġejja ser nżanżnu għada il-pittura, il-konservazzjoni u r-restawr tal-pittura tal-abside tal-Knisja. Tajb neħdu spunt li aħna bħala l-medja ta' Radio 105 nkunu qegħdin nxandru dirett ukoll anke din l-inaugurazzjoni għada bil-disa b'kollox u xek. Nibdew fis-6:15. Min jista' jkun magħna, ma speċjalment il-morda u l-anzjani li ma jistgħux joħorġu hekk. Għandhom dak is-servizz ukoll aħna nippreferu naraw il-Knisja mimlija. Għada, però dawk illi għal xi raġuni jew ma jistgħux joħorġu jew anke għal dawk ringrazzjawkom il-marsin illi jgħixu barra minn xtutna li jaraw mhux qed isir. Ħadd intuhom il-faċilità li ħajkunu magħna wkoll jkunu qegħdin jaraw dak li qed isir. Nhar is-Sibt li ġej ukoll fil-ħruġ tal-vara minn Niċċa ser inżanżnu żewġ proġetti oħra. Bażikament għandna ganotel ġdid għal vara titolari u ser tiżżanżan ukoll statwa għal festa ta' tfal għax kien xieraq li mit tifel u tifla konninna nagħmluhom il-festa tfal, inna snin nagħmluha. Ma kienx ħsibna li għal xiex ma jkollhomx statwa sabiħa li nistgħu nagħmlu l-festa ta' tfal ħafna ħjar. U ser tiżżanżan nhar is-Sibt ukoll. U x-xogħol dejjem għaddej daqqa manutenzjoni f'kamra, daqqa tirranġa ħaġa oħra, daqqa tirranġa uffiċċju. Ongoing. Nista' nimmaġina. Kemm issibu kooperazzjoni mhux qed ngħidu kooperazzjoni dak li jkun li forsi ta' donazzjoni dik hija ħalli jekk ma ngħidx l-iktar ħaġa importanti, però hija importantissima dak li jkun li jagħti l-kontribut tiegħu bil-flus, però billi wieħed jagħti l-flus u ma jmiġ daqsxejn idejh, inutli jkollok il-flus u ma jkollokx min jaħdem. Kemm qed tinvolvu iż-żgħażagħ l-aktar iż-żgħażagħ mhux bħali llum il-ġurnata isruħi mal-anzjani illi jagħtu dik id-daqqatiċ qed tagħmlu bħala parroċċa biex tinvolvu aktar iż-żgħażagħ fix-xogħol tagħkom. Mhux qed ngħidu xogħol relatat biss mal-festa, però xogħol relatat mal-parroċċa. Ifhem, titieħu konsiderazzjoni wkoll illum li iż-żgħażagħ min għandu familja, min jaħdem, ġifieri huwa ftit fil-verità huwa ftit diffiċli li dejjem issib grupp ta' nies li dejjem hemm li lesti li kif tinqata' bozza tinbidel. Imma kif spjegajt tajjeb inti insibu kooperazzjoni
mill-żgħażagħ tal-qdiet tal-kumitat tal-festa speċjalment li huwa l-iktar kumitat fil-parroċċa li fih żgħażagħ fih. U niftehmu hemm bżonn pereżempju tkun xi ħaġa tal-festa li jekk ikun hemm bżonn xi ħaġa fil-Knisja jidħlu jagħmluha fil-ftit ġranet ilu daħlu għamilna t-tapit tal-Knisja enuna fl-armar tad-Damasku tal-Mant. Ħafna xogħol hekk. Sibu lajnuna. Jiena xi ħaġa li nammira fil-ġenerazzjoni tagħkom ħanajtek hija li jiena m'iniex intis fil-daqshekk fil-parroċċa però għajnej għandi u jiena ħin kollu fl-akwati hawnhekk u l-grupp tagħkom narhom. Grupp illi issa ilu għal ammont ta' snin flimkien. Dik hija xi ħaġa li meta kont żgħirina forsi konna grupp akbar dak iż-żmien fin-numru. Però ma konniex daqshekk konsistenti illi domna daqshekk żmien twil f'dan l-istess grupp. X'taħseb li huwa l-fattur Clayton? Ifhem, ħafna mill-żgħażagħ li qegħdin illum fil-kumitat tal-festa forsi jista' jitkellem aħjar Kevin u Pawlu fil-ħin li ġej. Daħlu fil-kumitat back in 2004. Kienet kellna 13 sena ħafna minna, ġifieri bqajna hemmhekk illum ishom aħwa, mhux just intqajna l-maħżan u kellna x-xogħol, fimta x'għamilna. Intqajna jew kelna jew tħaqna jew waqt ix-xogħol speċi. Bdet ħbiberija sinċira. Eżatt. Mela naħseb il-wasal il-ħin biex nitkellmu daqsxejn issa dak illi wassal biex nagħmlu dan il-programm, il-festa. Il-festa jiena nħobb insejħilha festa żgħira però b'qalb kbira li tħabbat. Il-festa ta' Marija Reġina. Forsi tkellmuna u dajduna daqsxejn ukoll anki dwar x'inkludi il-programm tal-festa kemm mill-aspett reliġjuż anke wkoll mill-aspett kulturali. Mill-aspett reliġjuż kellna 3 sibtijiet ta' tħejjija l-festa, 3 sibtijiet li għaddew. Issa l-bieraħ bdejna wkoll l-jiem konsekuttivi kellna adorazzjoni għaliex nemnu li kif għatlek l-ewwel f'riġlejn Ġesu nġibu l-qawwa tagħnek biex anke l-festa tkun ta' ġid spiritwali. U l-lejla dal-għodu kellna wkoll adorazzjoni li jkollna kull xahar animata mis-Superju Joe Fenek u l-lejla ftakarna f'dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem mill-festa li għaddiet il-hawn. Għada jekk alla jrid hija l-festa liturġika 22 ta' Awwissu ta' Marija Reġina. Fil-għodu jkollna l-qudiesa bit-tifħir ta' sbieħ il-jum. Fil-għaxija fis-6:15 ħajkonna l-inaugurazzjoni tal-abside. Mbagħad fis-6:30 konna qudiesa li fiha li huwa mistiedna laqdiet kollha tal-Marsa, laqdiet kollha soċjali, reliġjużi, politiċi u ċivili. U meta ngħidu, skużani ħan interrompik, meta ngħidu laqdiet. Hemm qaqdiet jew ma vera ftit laqdiet illi hemm. Eżempju il-kunsill lokali, il-partiti politiċi, il-klab tal-futbol, klab tal-regatta, daw laqdiet illi jisawru l-Marsa, laqda storika u kulturali tal-Marsa. Laqdiet tal-festa, l-każini tal-banet, laqdiet tal-Marsa. Forsi ma jibdix jagħti każ, però. Hemm laqdiet li huma speċi tal-Marsa kollha mhumiex tal-parroċċa as-saġġ. Mbagħad għada il-Knisja jew ukoll dik ġubilari, jiġifieri għada l-Arċisqof tagħna li min jisma' qudiesa jitqarben jitlob għall-Papa u jgħid it-talba tal-kredu jirbaħ l-indulġenza tal-ġublew tat-tama. L-importanti li fi żmien 20 ġurnata wkoll li hija mogħtija għada il-ġimgħa u mbagħad lejliet u nhar il-festa. Ma nafx jekk fimtek sew hawnhekk jiġifieri hekk xi ħadd għadha spiċċa mix-xogħol. Ma lħaqx erru marsa mal-qudiesa. Mbagħad jista' jqer 20 ġurnata oħra. Jista' jitqarben b'mod normali. Ejju. Qed nagħmel hekk biex dak li jkun ikun qed jifhem sewwa dak li għandek għax nafu li l-qrar speċi tkun għand saċerdotu mhux bil-fors inkunu evili bil-ħin kollu. Mbagħad għada jekk alla jrid hija il-solennità tal-konsagrazzjoni mhux għada s-sibt, is-solennità tal-konsagrazzjoni tal-Knisja. Hija ikonna l-qudiesa prinċipali fil-5:30 fil-għaxija u għalija huwa mistiedna b'mod speċjali l-Kumitat tal-Festa. Jingħata il-mandat li greffija nagħmel id-diskors
b'dak li għamilna tul daħħar sena u jsir il-ħruġ tal-vara ta' Marija Reġina minn Niċċa. Xi ħaġa li nsejt ngħid hija li għadha wkoll il-ġimgħa jingħata bidu għal festi esterni billi ssir dikla tradizzjonali tal-festa fit-triq tal-Knisja organizzata mill-Kumitat tal-Festa li diġà għandna iktar minn 120 ruħ. Ġviri diġà n-nies ikkonkorrew. 120 ruħ. Ikkonkorrew tajjeb. Ħafna. Numru sabiħ. Ġifieri uffiċjalment kważi il-festa tibda minn għada. Ekku. Unżertat fil-ġurnata. Fil-jum liturġiku. Ġurnata. X'importanza għandha il-festa għall-komunità? X'inhu s-sinifikat jekk il-festa għall-komunità Marsija u nsejħilha wkoll anki tal-madwar. Għaliex aħna taf għandna toroq ġifieri għandek naħa ma' parroċċa u naħa moħra. Jiena naħseb illi l-komunità tagħna hija mdawra sena sħiħa miliet festa beġin. Ġifieri sena sħiħa hemm xi ħaġa x'tagħmel. Il-festa għandha tkun dik li taqgħad lill-komunità kollha bħal huma l-affarijiet l-oħra. Ġvina mbagħad jiddispjaċini fi għandek nies li jħossuhom ma jappartjenux għall-festa. Għax jekk sej ma tappartjenix għall-festa esterna, imma l-festa interna. Ġi m'hemm xejn xi jbedek. Inti fehem ġifieri dik tweġġani għax jiena nagħmel jien din niċċa tiegħi, ma nistax inkun din niċċa tiegħi, jien qed inkun f'din il-komunità. Ġi jekk ħanat il-biċċa tiegħi forsi hawnhekk nagħti iktar nifhem. Imma li nagħti f'din biss ma nifhimx u sfortunatament ma naċċettax. Mela, il-ħin qiegħed jafas hawnhekk ma nafx hekk hemm xi ħaġa oħra xi żżidu. Il-festa tkompli l-ġimgħa d-dieħla mbagħad il-ħadd ikun jom il-familji filgħodu għall-koppji kollha u flaxija għall-adolescenti għandna li ta' tridu ħajjipritka il-kanon kunu il-Kamilleri D'Amato u l-ġimgħa filgħaxija jkollna l-kantat Tedew is-Sibt. Fit-30 ta' Awwissu tibda translazzjoni mill-Knisja lejn is-Santwarju tas-Samra, u mbagħad ikollna l-proċessjoni lejn il-Knisja u l-Qudiesa tal-lejliet il-festa bil-kant tal-antifona u l-barka. Il-ħadd jekk alla jrid ikollna l-Qudiesa prinċipali tal-festa fid-9:09 filgħodu, jipritka l-Arċipriet tal-Katedral ta' Għawdex, Dr. Joseph Malija sejt tkun jum. Anyway, ma. Il-Arċipriet tal-Katedral ta' Għawdex. U fil-għaxija jkollna l-qofol bil-proċessjoni tal-Vara ta' Marija Reġina, fis-7:09 noħorġu mill-Knisja u fl-10:09 nilqgħu lura fil-Knisja. Dr. Joseph Sultana. Huwa l-qofol tal-festa. Però qabelna l-qu semmejt tas-Samra. Hemm xi sinifikat partikolari bejn il-parroċċa u tas-Samra jew ħanajdek is-sinifikat huwa li qabel imbniet il-Knisja, in-nies tal-Marsa ta' fuq kienu ħafna jifrekwentaw tas-Samra għal-qudies, ġifieri speċjalment mal-anzjani hemm attachment iktar viċin mill-parroċċa l-oħra tal-Marsa so iktar. Tifhem? Tela hemm tifridna. U għandna nies li għadhom jifrekwentaw il-15 tax-xahar li jitilgħu jżuru lill-Madonna tas-Samra fuq talba ta' San George Preka u bdejna din is-sena oħra law li nagħmlu translazzjoni mis-Santwarju tas-Samra. Grazzi anka għall permessi tal-Kunsill Lokali tal-Ħamrun illi jena ħafna u faċilitanna ħafna l-affarijiet flimkien ma tal-Marsa ovvjament. Sintendi, mela ħalli nagħmlu l-affarijiet ċari għaliex jiena perswas li jkun hawn ħafna nies qed jisimgħuna li mhumiex midħla daqshekk tal-Marsa għaliex huma semmija li jħobbu dawn it-tip ta' programmi u forsi jgħidu ma daw kif qed imorru kull mem triq taqsam, jiġifieri taqsam triq biex wieħed ma jaħsibx illi ħajsir. Hemm triq taqsam sempliċement illi m'hemmx. Imma nitlu f'konfini oħra. Nitlu fil-konfini. Mela fader u klejtin jiena minn qalbi fisem il-komunità u l-madwar ukoll. L-ewwel qed ngħidilkom grazzi tal-ħidma tagħkom. Grazzi minn qalbi inti fix-xogħol li tagħmel fil-qasam tiegħek u grazzi wkoll anke lilkom bħala żgħażagħ tal-li xemx u xita dejjem narawkom għaddejjin u tagħmlu ħafna xogħol għal-festa u kif anki spjegajt inti kappillan aktar qabel klejtin u oħrajn ikunu qegħdin jagħmlu ħafna aktar xogħol illi ma jidirx li aħna forsi naraw nkunu għaddejjin mid-żona u narawhom daqqa fuq xi sellu ndaqqaj waħlu xi bozza daqqaj waħlu, però jkun qed isir ħafna aktar xogħol tul is-sena li ma jidirx. Ngħidilkom grazzi ħafna tal-ħidma tagħkom minn qalbi. Nawguralkom ukoll il-festa tajba u forsi ntemmu dan il-programm bl-awguri tagħkom.
Jina nawgura lill-komunità parrokjali lil dawk li jiġu jitolbu magħna, nawgura mod speċjali lil dawk li jkunu magħna. Għal Clayton għall-oħrajn, il-Kumitat tal-Festa dan huwa xogħol. Imma jien napprezza lilhom u l-familji tagħhom, hekk tal-impenn tagħhom tas-sagrifiċċju. Jalla l-festa tkun dik li qiegħed fil-prattika dak li għamilna fil-tema tagħna l-festa ta' din is-sena. Fik inqedu it-tama tagħna. Jalla t-tama tagħna Marija li teħlisna hekk mill-perikli ta' ruħu l-ġisem tibqa' twassalna nbina Ġesu, hekk nistiden lill-komunità lil dawk li jixtiequ jiġu magħna lilek illi narawkom anke għal dawn il-jiem tal-festa. Tara niżgur jiena. Clayton? Ma tantx għandix inżid nawgura l-festa tajba. Inħeġġeġ il-parroċċjani kollha sabiex jattendu kemm fil-funzjonijiet ta' ġewwa u dawk ukoll esterni. Niċċelebraw flimkien festa sabiħa familjari ma' xorta kbira f'qalbna. Ekku, mela, wasalna hawnhekk biex intemmu l-ewwel minn żewġ programmi minn hawnhekk minn ġew l-Suġġew Sana relatati mal-Festa ta' Marija Reġina. Nagħlaq billi nieħu spunt minn dak illi għadu kemm qal il-fader hawnhekk. Il-komunità mhix biss dawk illi jgħixu fil-parroċċa, però l-komunità hija dawk kollha li jiġu jipparteċipaw, dawk illi jiġu u jitolbu wkoll anke fil-parroċċa. Grazzi ħafna, inkunu magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin bi programmi ieħor relatat mal-festa sabiħa ta' Marija Reġina fil-Marsa. Il-lejla tajba lil kulħadd.